Malta għandha bżonn gvern ta' kwalità u gvern ġdid nazzjonalista se jkun qiegħed iwassal din il-viżjoni. Hekk stqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-diskors li wassal it-tnejn fil-Parlament, fejn spjega illi se jkun gvern ġdid nazzjonalista illi se jipprovdi politika ta' soluzzjonijiet għaliex taħt gvern laburista il-pajjiż mhux qed jingħaraf b'kuntrast mal-mod kif kien imexxi gvern nazzjonalista. U kull meta kellu rrieda tal-pajjiż fideh mill-kliem għadda għal-fatti. Illum, bħala kap tal-oppożizzjoni, niddikjara li hekk ser nerġgħu nagħmlu jekk il-poplu jagħtina il-fiduċja. Fid-diskors li wassal ġimgħa wara l-budget, Bernard Grech stqarr li l-Partit Nazzjonalista għandu proposti konkreti fuq il-vjolenza domestika, l-akkomodazzjoni soċjali, fuq il-faqar, l-għaqdiet volontarji, iż-żgħażagħ, it-tfal, il-ġenituri, is-settur tas-saħħa, is-saħħa mentali, l-edukazzjoni, il-bidja u s-sajt, it-traffiku, l-ekonomija, l-ambjent, it-tnaqqis tat-taxxi, l-anzjani u anka għal-għawdex. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista iwiet, illi se jkun qed jagħti lura s-sena kontribuzzjoni illi l-gvern seraq mill-bwiet tal-ħaddiema. Serraħ rasek li kieku toqtok tajjeb, għamiltu billboard, għamiltu propaganda u zittuha fil-leaflets li battu fid-djar tan-nies minn flus il-poplu. U allura tafu li din hija miżura qarrieqa u din il-miżura aħna sejrin innaħħuha. Fil-viżjoni preżentata minn Bernard Grech, gvern ġdid nazzjonalista se jkun wieħed li jindirizza il-ħafna sfidi li għandu il-pajjiż, partit nazzjonalista illi jgverna għall-poplu u gvern li jmexxi bit-trasparenza u prinċipji. Aħna se nkunu gvern li jindirizza l-sfidi u jsolvi il-problemi tiegħek, mhux gvern li għal-kontrarju iżidlek l-inkwiet illi għandek. Aħna rridu gvern u ħankunu qegħdin niggvernaw għalik u għall-pajjiż għax se nkunu gvern ta' kulħadd. Aħna nkunu gvern ta' ċittadini kollha ta' Malta u Għawdex, imma ser naraw li nagħmlu ġustizzja ma' kulħadd. Imma se nkunu gvern li jagħmel bidliet kbar li nanticipaw il-futuru mhux nitkaxkru miegħu. Hekk titlob int, hekk titlob familtek u hekk jixirqilhom uliedek. U affakkar kif dan il-gvern ma ndirizzax il-problemi tan-nies imma spiċċa jikkontrolla lin-nies. Minflok jindirizza il-problemi tan-nies, spiċċa jipprova jikkontrolla n-nies biex ma jitkellmux fuq il-problemi li ħoloq u stess. Għalhekk l-appell tiegħi u minn qalbi għas-sentej li ġejjin huwa dan. Dak illi huwa tiegħek bidritt ħudu għax huwa tiegħek mhux tal-gvern, imma tinsa qatt li fis-sentejn li ġejjin dak li hemm fin-nofs huwa il-futur tiegħek ta' familtek u tal-eżis tiegħek. Bernard Grech wiegħed li l-gvern nazzjonalista kapaċi joffri mill-ġdid pajjiż ta' kwalità bil-għaqal u mimli talenti. Malta minn dejjem kienet u tibqa' pajjiż ta' kwalità għax f'dal pajjiż huma intom in-nies li nagħmluha il-kol hekk bil-bżulija, l-għaqal, it-talent, l-intelligenza tagħkom li għandhom bżonn biss il-Maltin u l-Awċin huwa gvern nazzjonalista li jirrefletti dan id-don nazzjonali tal-poplu Malti li għandu bżonn dal-pajjiż huwa gvern ta' kwalità, gvern nazzjonalista. Id-diskors kien twil madwar satejn b'dikjarazzjonijiet ċari illi waqqaw għal kollox ir-retorika ta' Roberta Bela, iżda fuq kollox dikjarazzjonijiet illi ippreżentaw pjan ċar għal pajjiżna.